Jiena Beverly, għandi 21 sena, qiegħda l-Università, nistudja l-Malti, nisab kuntenta ħafna fil-kors bħalissa l-aħħar sena baqali u nħobb nikteb il-poeżija. L-aktar li nesperimenta huwa bil-poeżija, ġieli provajt in-narrattiva imma iktar nħossni konfidenti nikteb bil-poeżija. Normalment nikteb dak li jiġi f'moħħi, nħallih joqgħod ċertu żmien u mbagħad waħdi nerġa' mur għalih u nerġa' nirranġa, norqom u nżid affarijiet ġodda. M'għandix suġġetti ma xiex l-aktar li nintrabat, fis-sens hekk għaddejt minn esperjenza jew affettwatni xi ħaġa, ħanikteb dwarha kif inħossni komda u bl-istil tiegħi. Il-proża teħtieġ iktar naħseb iktar ħsieb profond ta' plot, ta' karattri, ta' iktar kitba żviluppata fis-sens ta' tul. Bil-poeżija naħseb jekk tiġi metafora f'moħħi nista' nilabbja kif irrid, nħossni iktar komda nikteb il-poeżija. Normalment m'hemm xi partikolari li nikteb fih. Nista' nkun qed nikteb jien mixja fuq il-mobile fit-triq, nista' nkun qed nikteb fuq tal-linja, nista' nkun qed nikteb fuq is-sodda, nista' nkun qed nikteb waqt lecture. Skont fix-xin jiġi l-ħsieb. Jiena kont l-unika parteċipanta li għamilt taħżis wieħed u taħżis tnejn.
fija ħassejt differenza fil-kitba, dak li kon nikteb is-sena l-oħra ħassejt li żviluppajtu iktar, anka il-mod ta' kif kon nikteb ukoll, fis-sens fil-bidu il-poeżija li kon nikteb kienet iktar forsi tradizzjonali jew li nuża aktar ir-rima. Imma naħseb inħoss li sfruttajt iktar il-kitba iktar ma għadda żmien. Li laqatni f'taħżiż u li dejjem jolqotni huwa l-intensità tal-programm innifsu u d-dixxiplina wkoll għaliex waqt li tkun id-dar jekk għall-mod tal-kelma qed tikteb id-dar, forsi ma żommx dik id-dixxiplina, ma tintrabaċ ma dak il-ħin, imma meta tkun waqt taħżiż inħossni iktar dixxiplinata, iktar nidħol fil-kitba fis-sens ma nagħtikax xejn madwari u nintefa' nikteb. Bħalissa du kemm ġie ppubblikat Leħen il-Malti, l-ħarġa l-ġdida għal din is-sena u intażlet li poeżija u ġiet ippubblikata f'din ir-rivista. Għandi poeżija oħra ġejja ppubblikata fit-tieni ħarġa ta' e-platform ukoll. Imma bħalissa da żmien huwa l-iktar żmien iddedikat lit-teżi tal-BA. Ġifieri ma tantx insib daqshekk ħin forsi li niffoka fuq il-kitba kreattiva.